Il-ħamis 8 ta' Mejju 2025, il-Knisja Kattolika għamlet pastoriku bl-elezzjoni tal-Papa ġdid, il-Kardinal Robert Francis Prevost, li ħall-isem ta' Papa Ljun 14. L-elezzjoni tiegħu kienet bla preċedent u l-ewwel Amerikan li qatt sar Papa u anke l-ewwel wieħed mill-Ordni Agostinjana, anke jekk fost l-aktar ordnijiet reliġjużi antiki u teoloġikament profondi tal-Knisja. Prevost twilet f'Chicago fl-14 ta' Settembru tal-1955. It-tfulija tiegħu kienet immarkata mill-faqar u l-umiltà, iżda qani spiritwalment. Il-ġenituri tiegħu Arthur Prevost b'diċendenza Franċiża u Taljana u Mildred Martinez b'diċendenza Spanjola tawh edukazzjoni reliġjuża sħiħa mill-bidu. Ommu kienet minn New Orleans u dan kompla jaqdu mal-eruq diversi u kulturali differenti, esperjenza li aktar tard għenet fil-ħidma missjonarja tiegħu. Minn eta żgħira Prevost wera interess fil-ħajja reliġjuża u kien abbati, membru tal-kor u involut fl-attivitajiet parrokjali. Din il-formazzjoni sa minn kmieni waslitu biex jissieħeb fl-Ordni Agostinjana fejn studja il-filosofija u t-teoloġija. U ġie ordinat saċerdot fl-1982 u ftit wara intbagħat fil-Peru fejn għamel snin twal fost komunitajiet fqari joffri servizz bħala saċerdot u missjonarju. Il-ħidma tiegħu fil-Peru kienet strumentali biex wettaq it-talent tiegħu bħala mexxej reliġjuż, jibqa' magħruf għall-umiltà, għat-twettiq tar-riformi pastorali u għall-kapaċità tiegħu li jisma' u jifhem il-bżonnijiet tan-nies. Fl-1999 dan l-impenn ġie rikonoxxut meta ġie elett bħala Superjur Ġenerali tal-Ordni Agostinjana, kariga li żamm għal 2 mandati. Fl-2014 ġie msejjaħ minn Papa Franġisku biex jaqdi bħala isqof fil-Peru fejn komplew jidhru il-ħiliet tiegħu ta' riformatur u gwida spiritwali. Fis-snin ta' wara ġie appuntat bħala prefett tal-Kongregazzjoni għall-Isfijiet, wieħed mill-irwoli l-aktar influenti fil-Kurja Rumana. Hemmhekk Prevost ħadem biex jipprovdi tmexxija trasparenti u b'sens ta' dixxerniment pastorali fil-ħatra tisfijiet ġodda madwar id-dinja. Wara l-mewt ta' Papa Franġisku l-konklavi tal-aħħar jiem għażel lil Prevost b'appoġġ li kellu jkun mill-anqas ta' 2/3 tal-kardinali. L-għażla tiegħu kienet simbolu ta' bidla u kontinwità fl-istess ħin. Papa li ġej minn esperjenza ta' ħidma diretta mal-massa u mhux mill-istrutturi ekleżjastiċi tradizzjonali ta' Ruma. L-isem illi għażel il-Ljun 14 jista' jissejjaħ bħala ġest ta' rispett lejn Papa Ljun 13, magħruf għal ħidma tiegħu fuq il-ġustizzja soċjali kif ukoll għal Fra Leone li kien ħabib ta' San Franġisk t'Assisi li kien il-qaddis li jispira lil predeċessur tiegħu Papa Franġisku. Bħala l-Papa Ljun 14 u mistenni jkompli jiffoka fuq kwistjonijiet li kienu viċin il-qalb ta' Franġisku, id-drittijiet tal-foqra, il-paċi fid-dinja, id-dialogu interreliġjuż u r-riforma kontinwa tal-Knisja. U wkoll mistenni li jġib miegħu stil ta' tmexxija aktar kolleġjali, immirata biex jisma' lil kulħadd, mhux inqas minn reġjuni bħall-Amerika Latina, l-Afrika u l-Asja.